Konferma oħra l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa baqa' siket brabta mal-inkjesta Vitals. Dan hekk kif waqt is-seduta tal-ġimgħa l-Ispettur Anthony Sherry xehed li Gafa kien konxi li kien hemm inkjesta iżda fl-ebda ħin m'għadda istruzzjonijiet sabiex issir investigazzjoni mill-Korp tal-Pulizija. Matul il-jum tal-ġimgħa komplit tinstema' l-kawża brabta mal-iskandlu tal-Vitals quddiem il-Maġistrat Leonard Caruana fil-konfront tal-eks Ministru u eks Deputat Prim Ministru Chris Fearn, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna u numru ta' akkużati oħra. Waqt ix-xhieda tiegħu l-Ispettur Anthony Sherry qal li r-rwol tal-Pulizija kien li jinħarġu r-riferti kif ukoll li jitwettqu numru ta' tfittxijiet fejn matulhom ġew elevati dokumenti li nataw lil maġistrati inkwirenti b'mod immedjat. Huwa konferma li l-Pulizija qatt m'għamlet analiżi dwar dak li ġie elevat għaliex dawn l-istruzzjonijiet dejjem ġew mingħand il-Maġistrat Gabriella Vella bil-Kummissarju tal-Pulizija qatt ma ħa azzjoni. Apparti minn hekk waqt is-seduta l-Avukat Stefano Filletti qal l-esperti li kienu maħtura għal din l-inkjesta maġisterjali huma ta' nazzjonalità barranija u skont ma jkunux jistgħu jagħtu opinjoni konkreta għaliex ma jafux tajt il-liġi Maltija. Hawnhekk il-prosekuzzjoni assigurat li l-esperti ġew maħtura skont il-liġi Maltija. Lejn it-tmiem tas-seduta d-difiża bdiet targumenta dwar il-freezing order li ħarġet fil-konfront tal-imputati fejn l-Avukat Franco De Bono talab sabiex il-prosekuzzjoni tagħti spjegazzjoni dwar kif waslu għal dawn l-ammonti. Brabta ma' dan il-prosekuzzjoni sostniet li l-liġi ma tobbligax li wieħed jippreżenta provi dwar kif inħarġet il-freezing order. Il-qorti skedat seduta għat-2 ta' Lulju dan fil-waqt li l-kawża se tissokta fis-27 ta' Ġunju li ġej.